Eżis Maltin u Għawċin. Nix nibda dal-messaġġ billi qabel xejn inwassal ix-xewqat tiegħi u ta' Marti għal-miliet ħieni lill-poplu Malti u Għawċi kollu. Fl-ewwel messaġġ tiegħu għall-miliet bħala President ta' Malta, George Vella esprima tama li f'Malta terġa' salta nlaqda fost il-Maltin matul dan iż-żmien li fissru bħala wieħed li mhu faċli għal ħadd. Bħalkom u magħkom inħoss imdejjaq u maħsud. Dan mhu żmien faċli għal ħadd. F'messaġġ lejliet il-miliet, il-President George Vella tenna mill-ġdid li jinsab imdejjaq u maħsud għal dak li għaddej f'pajjiżna b'referenza indiretta imma ċara għall-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, l-investigazzjoni dwar dan u l-kriżi politika li rriżultat. Nistidinkom tħarsu lejn dak li tistgħu tagħmlu. Intkom fid-djar tagħkom, fl-iskejjel, fil-postijiet tax-xogħol tagħkom biex tgħidu l-pajjiżna jerġa' jieqaf fuq saqajh. Kulħadd għandu sehem xagħti, dan jista' jseħħ biss jekk kulħadd jerfa' responsabbiltajiet li jkun mobbi bihom, iwettaqhom b'onestà u bitrasparenza u jpoġġi l-interess tal-pajjiż l-ewwel qabel kollox. Fil-messaġġ tiegħu il-President tkellem dwar il-valuri tal-familja li dejjem kienu importanti għal Maltin kif ukoll il-bżulija u l-ġenerożità tagħna.